Ġieli sibtu rek titlob ħafna l xi ħaġa li mbaqgħet ma waslitx. F'din is-silta, Iżajja jindirizza lil poplu ludi, poplu li kien ġie mkeċċi mingħajr twelidu u li kien ilu eżiljat 20 ta' snin. Tant kienu ilhom jitolbu lil Alla biex jgħinhom imorru lura d-dar, li bdew jaħsbu li Alla jew ma setax jew ma rridx jgħinhom. X'għamel Iżajja? Ipprova jerġa' jsaħħaħ il-fidi u t-tama ta' dan il-poplu. F'dan ir-randan, ħafna snin wara, x'nistgħu nitalmu minn dan kollu? Iżajja 40 jirreferi għal tipi differenti ta' distanza bejn il-bniedem u Alla. Ir-randan jista' jitqies bħala perjodu li jirrappreżenta dawk il-mumenti kollha f'ħajjitna li fihom inħossuna l-bogħod minn Alla. Dan għaliex matul ir-randan aħna nidħlu f'istennija għal Alla. F'dan iż-żmien Alla hu preżenti u mhux fl-istess ħin. F'ħajjitna n-nuqqas ta' preżenza ta' Alla tista' tieħu diversi forom. Forsi għadna ma skoprejniex lil Alla u għalhekk Alla ma jinħassx. Forsi skoprejna lil Alla ma f'daqqa waħda mhux inħossu l-preżenza tiegħu daqshekk. Jew forsi nkella tnajxu tip ta' ħajja li mhux mixtieqa minn Alla. B'modi differenti dawn huma kollha forom ta' distanza bejn il-bniedem u Alla. F'din is-silta, Iżajja jindirizza lil poplu ta' Ġerusalemm. Poplu li kien imġiel joħroġ minn artu li kien beda jħossu tradutu minsi minn Alla. Il-poplu ħaseb li Alla la jista' jgħinu u lanqas jimpurtaħ minnu. Dan kollu xi kultant inħossu aħna wkoll. F'dawn il-waqtiet, Iżajja jħeġġeġ lil poplu biex flok jaqta' qalbu jerġa' jirriskja li jafda fl-imħabba u l-fedeltà ta' Alla. Xi drabi bla dubju da mhux daqshekk faċli għalina. Imma Iżajja jfakkarna li Alla ma jaqgħod iħobbna u mhux bħal bnedmin. Ma jgħajjiex bil-problemi u xejn mhu tqil għalih. Fil-mumenti ta' konfużjoni, ta' dubju, ta' dwejjaq jew ta' wġieħ, aħna mistiedna niftħu qalbna biex nesperjenzaw l-imħabba li Alla għandu għalina. Il-mistoqsija hi: ir-randan kif jista' jgħinna nagħmlu dan? Ir-randan jispirana biex inħejju triq għal mulej biex niftħu qalbna għal Alla. Mod poetiku għall-aħħar, fit-tieni parti tas-silta, Iżajja jibda jitkellem dwar widien li qed jintradmu u muntanji li jsiru ċatti. Dawn eżatt xi jfissru. B'dan kollu li qed jipprova juri l-profeta u l-muntanja li forsi hemm qudiemi tista' ma tibqax aktar muntanja, iżda ssir triq li nimxija mingħajr tbatija. Il-muntanja tirrappreżenta dak kollu li hemm bejni u bejn Ġesu. F'ħajti, x'hemm bżonn li ma jibqax iktar muntanja, sabiex inkun nista' nesperjenza l-imħabba tal-Alla aktar. Wieħed jaf jibda jaqta' qalbu meta jisma' dan kollu. X'irrid nagħmel jien? Kollox f'idejja? L-aħbar it-tajba li le, ma' Ġesu l-affarijiet qatt ma jiddependu minna biss. L-ewwel pass dejjem hu jieħdu. Alla diġà qed jistiednek għal ħbiberija aktar profonda miegħu, sempliċement irridu nippruvaw nirreċiprokaw bil-mod li nistgħu aħna. Pereżempju, jekk għadna ma skoprejniex lil Alla b'mod personali, nistgħu nippruvaw nfittxuh b'mod iktar ġenwin u b'qalb iktar miftuħa. Importanti hawnhekk li nħallu l-mistoqsijiet tagħna jgwidawna, ħalli t-tfittxija tagħna tkun iżjed awtentika. Jekk forsi nafu li nafuh lil Alla imma ma tantx qed inħossuh bħalissa, nistgħu forsi nippruvaw nfakru lilna nfusna fil-fedeltà u fl-imħabba tiegħu, waqt li nitolbuh jgħinna nfittxuh aktar anke fil-mumenti u żminijiet diffiċli. Jekk qed ngħixu mġibiet ta' kompromess, nistgħu nippruvaw nitolbuh jgħinna nikbru aktar fil-fidi, fl-imħabba, fid-dixxiplina. Kultant biex nippreparaw it-triq, kull ma rridu nagħmlu li nagħtu permess lil Alla biex jaħdem fina. Alla mhux se jimpon illu nnifsu, jiġifieri rridu nuruh aħna li rridu nbidlu. Iżda li x'kien sforz min-naħa tagħna jista' jipproduċi ħafna frott. Apparti minn hekk tajjeb ukoll li wieħed jinnota li l-bidliet kollha li tkellem fuqhom Iżajja huma bidliet fil-ħajja spiritwali. Widien, għolijiet, ardijiet imħarbta, dawn huma kollha affarijiet li fil-ħajja tagħna jeħtieġu jiġu rranġati. Pereżempju d-distrazzjoni tagħna, it-tendenza tagħna li nfejqu l-ansjetà tagħna bl-affarijiet superfiċjali, bil-ħela ta' ħin, bil-vizzi, il-lista tkompli. Fl-aħħar mill-aħħar, dan kollu huwa vjaġġ. Vjaġġ li ma jistax iseħħ mingħajr tama. Ir-randan iġedet it-tama tagħna u jistedinna nirriflettu fejn qiegħda t-tama tagħna. Fit-tielet parti tas-silta, il-profeta jerġa' japplika l-ħiliet poetiċi tiegħu. Ixxebbaħ lill-bniedem ma' sbuħja ta' fjura li għalkemm sabiħa għandha bidu u għandha tmiem. Il-punt hu li l-faraġġ li toffri din id-dinja mhuwiex għal dejjem. Dawn il-paraguni juru sens ta' bidla fil-ħajja tal-bniedem. Bħala bnedmin għandna nisbaljaw u għandna limitazzjonijiet tagħna. Iżda Alla mhux hekk. L-imħabba ta' Alla ma tonqosx, m'għandix inżul, telf ta' paċenzja, ma tbadix mid-dubju. Hawnhekk tinsab it-tama vera, falla nnifsu. Din it-tip ta' tama mhijiex ottimiżmu żejjed, għax l-ottimiżmu jista' jqarrak bina.
Ma dinja tama li għandha pedamenta sodi, fimħabba li ma tafx tħobb. Meta nistennew li l-mulej jerġa' jieħu l-ħajja fina flajt, nkunu qed nistennew b'tama. Hawnhekk it-tama tagħna hi waħda konfidenti. Għalhekk il-profeta jikteb li dawk li jittamaw fil-mulej jolew bħal lajkli u jimxu mingħajr ma jajjew. Aħna nħossuna hekk. F'ħajjitna, fejn qegħdin impoġġuha t-tama tagħna? F'min? F'xiex qed nittamaw? Naturalment, f'ħajjitna nafdaw nistennew ħafna affarijiet. Nistennew job interviews, xi album ta' mużika ġdid, ir-riżultati tal-eżamijiet. Il-ħajja tagħna hi parzjalment ħajja ta' stennija. Imma m'għandix tkun ħajja ta' stennija passiva jew ta' stennija l-affarijiet li se jissodisfawna għal żmien qasir biss. Filwaqt li farfetx xi darba jew oħra jsiba l-ġebla jew is-siġra tiegħu fejn jinstrieħ. Il-bniedem dejjem għaddej, dejjem ifittex iktar, dejjem irrid iktar. Qatt ma nifqu ngħidu li m'hemm xejn iktar li rridu. Dan mhux bħal ġuħ fejn f'xi punt naslu ngħidu nfqajt daqshekk. Lena hija differenti. Hija donna infinita. F'dan kollu, kif nistgħu nifhmuha iktar din l-ansjetà kollha li ġielna dejjem nifittxu? Din l-ansjetà m'għandix għalfejn neħilsu minnha, imma rridu nifhmuha. L-ansjetà hi sinjal li turina li għandna nibqgħu nittamaw għal ħajja aħjar, għal ħajja iktar sħiħa. F'waħda mir-riflessjonijiet tagħha, Santa Teresa Tavila qablet lil ruħna ma' kastell li għandu ħafna kmamar u ħafna solari. Aktar ma nivvjaġġaw fil-fond fina nfusna, iktar nersqu lejn Alla. L-aħħar kamra hija l-kamra tal-Alla fina. Fiha il-jien veru tagħna tiltaqa' ma' Alla. Issa sabiex nivvjaġġaw aktar fil-fond, sabiex naslu għal din l-aħħar kamra, it-triqat tagħna jeħtieġ li jkunu bla ostakli. Dan hu li jinsab fil-qalba tar-randan, li nneħħu dak kollu li tellifna sabiex niskopru aktar minn aħna biex niskopru l-Ġesu fina. Din hija ġrajja li tieħu żmien, ġrajja ta' relazzjoni personali, ġrajja li tisbuq it-tama u tama li fl-aħħar mill-aħħar tkabbar l-imħabba. Il-poeta Malti Giuseppe Kuti f'waħda mill-poeżiji tiegħu darba kiteb: irrid mulej ngħix fil-qasam miegħek, irrid l-imħabba, irrid id-dawl tat-tama, it-tama li twassalni fit-triq tiegħek.